Mela ħanna mela ċara. Il-karriera tiegħi ma bdiċ meta beda l-karriera tiegħu, għax hu ikbar minni, irid nammetti. Però jiena bdejt propju l-karriera tiegħi miegħu ma' Enzo Guzmin. Insellimle, grazzi tal-iqgħat magħna qed nuħobos il-għaliex mhux tal-iegħek tal-inu Enzo anki fuq dan l-istazzjon fl-1998 għamilna sensiela. 1999 Huwa persuna li qed nisimgħu kuljum regolari fuq Radio Malta l-benefiċċju ta' dawk li forsi għadhom ma skoprewx li Enzo qed ikun il-vuċi wara l-mikrofonu. Iva. Però l-karriera ta' Enzo tmur lura għal 54 sena. Jekk tippermett insomma sadni għal ġifieri 54 sena karriera ta' kompożitur, awtur, mużiċist, showman u anki preżentatur tar-radju u t-televiżjoni. U le, mux għed. U għamilna karriera jena u Enzo u koll, kull, mux kull nartaħat, kull ċar il-ħat fil-ħodu konna nil-taqaw kien ikun appuntament regolari niprezentaw il-Lotterija Nazzjonali. Kienet esperienza sabiħa. Esperienza sabiħa. Sabiħa. Però l-ikbar esperienza ta' meta konna leħen il-biberija u s-solidarieta. Jena fejn bdiet il-karriera tiegħi dik il-ħin. Anġela kella xi 16 sena dak iż-żmien. Ekku, ekk bdejt jena. Jien niftakar dak iż-żmien kont hawnhekk kontra diffusion, kont nagħmel programm il-ħadd kooperazzjoni. Umbagħad kien ġie arranġament bejn l-ambasċata Libjana u l-Gvern Malti biex jiftħu dal l-istazzjon. U l-Gvern Malti bażikament qal lhom basta ma żżar m'għawlix il xandir Malta. Mhux hekk. U peress li jien kelli programm darba f'ġimgħa biss, allura kuntattjaw lili speċi ta' ma kontx se nagħmel biss effett. U ġew Grima fatti kien hemm Francine kienet il-Francine li tqajt ma' ħaddi l-ġimgħa. Jiena rappreżentaw dal imbierek programm fuq stazzjon ħafna minnkom tiftakruh leħen il-biberija u s-solidarjetà kien isem. Fil-verità kienu jseguna ħafna dawk il-Maltin li dak iż-żmien kienu joħorġu għax-xogħol fil-Libja x'kien ikun hawn ħafna Maltin li jmorru l-Libja. Barra minn hekk ukoll konna kwa iktar liberali milli kien ir-redifusion dak iż-żmien. Jew dak iż-żmien konna ġa xandir Malta, ma niftakar ma ninsa qatt tal-lejt il-ġeneral Claude Markham il-vintajtlu jien per esigenza biex najdu għek il-kelma tiġi, bil-bżon, illi l-ewwel darba d-dajna namlu telefonati. Fil-verità nhar il-ġimgħa li għaddew kelli link anki ma' Joe Galia li kellu dik il-wirja tal-ġimgħa l-kbira. Illi kien persuna li l-ewwel darba li ħdimt miegħu kien propju hemmhekk meta kien wassalna qudiem il-mikrofonu biex bdejna nitgħallmu anki il-produzzjoni u l-preżentazzjoni. Li forsi ftit jafu li l-idea tat-telefonati ta' bejn il-ħbieb linja diretta, bejn il-ħbieb hemm beda. Linja diretta beda għax ma kellniex diski. Ekku. Ridna għal kif nimlew. U bdejna nimlew billi ċaplu n-nies u għal l-ewwel kienet biżgħu. U konna nġibu ħafna kantanti. U jekk jibgħatek tieħdu l-hemm, għandi ċojs ta' tnej, jew mur jew ma mhurx. Kellna ħafna kantanti Maltin li konna nimlew b'ħafna intervisti dak iż-żmien, hawnhekk qed naraw xi ħaġa li se toħodna lura fis-snin. 50 sena eżatt, kważi bil-ġimgħa preċiża. 3 ta' Mejju 1964. U qed mill-ewwel naħseb li dert fuq il-front page tal-gwida. Skużawni kienet mitwija ma għalek, provajt naddija ma bdejt nibżaw jmur il-kull. Pero tajb, ta' tiċkaz da' kienem tikilla. Tista' dajt l-uniku program televizif li kanna fuq televizjon Malta da' kizmi li kien muzikali, kien kabare kien jismu, ma' Spiru Zammit, l-orkestra, insomma, u xismu, u konna kantaw live, u kien interessanti, u ġabu għaf gwida. Sabiħ, ġviri, emmek, rajna, l-lenzo għadda ħafna zmin, pero minn dikina Renzo għandu kullana ta' rakkonti xi waslinna. Ħana jdak għaxet juġani dari l-ewenni, ta' interessanti ħafna. Però jekk tippermettili, jekk hemm xi telespettaturi jixtu jitkellmu ma' Enzo, nieħu gost jekk taqbdu dak it-telefon u ittuna xi rakkont minn tagħkom ta' x'tiftakru fil-passat ukoll. L-ewenet permettili għax importanti ħafna naħseb insemmi għax kif qatt inti n-nies sa' 6 xhur kważi 7 xhur fuq Radio Malta u ħafna għad niltaqgħu ħafna speċjalment fil-weekend. Ejja, m'aħniex niżmaw għax kif jaf kulħadd tagħmel żmien twil 10 snin ma' stazzjonijiet oħrajn. Però dan l-aħħar minn Ottubru bdejna fuq Radio Malta wkoll noħgos li qegħdin hawnhekk ukoll speċjalment fejn kien l-istudio u aħna trabbejna proprju f'dan l-istudio. Preċiż. Illum ġurnata l-iktar wieħed antik mid-diskjokis kollha ta' Malta. Għalix l-ewwel kien Viktor Akulina li kumbinazzjoni l-ġimgħa l-oħra għal 84. Kien il-head of programs tagħna dak iż-żmien. Kellimtu mill-Awstralja, u mbagħad kien hemm Norman Hamilton, lum kif kulħadd jaf High Commissioner, ma l-uniku u mbagħad wara ġejtien ġew Grima kif din nagħmel il-hit parade tal-jam.
Anyway, imma... Rax qed naraw hawnhekk intu. 1970. Massimo Ranieri. Massimo Ranieri, fil-fatt, Victor Aquilina ma setax imur. Norma ma setax imur, batu li l-airport nilqaw. Nilqaw il-Massimo meta ġi għal-film Metellum, naħseb kien jismu l-film, kien ġi varata u Malta. Anyway, il-programm bejn il-bibi xandar mit-tnejn sal-ġimgħa wara l-aħbarijiet ta' nofsinhar mill-kwarta sa xi setlieta u mbagħad għandna programm ieħor ħadd fl-għaxija. Dak kien programm interessantissimu ta' Mario Axxone, ħafna mill-kamera minn probabbli. Jiena fil-verità miegħu bdejt bħala xandara fuq it-televiżjoni. Mitkijin Charles Clus u Gemma Portelli. Dak konna minna programm ta' parsi qegħdin l-imnarja u n-nies ħasbu li veru dak iż-żmien ma kenniex outside broadcast. Għamilna fl-istudio u fil-fatt ħafna ħasbu li konna qegħdin hemmhekk. U jkolli najt li dik edha dara lawn Isa Carmen Sherry, ma daqqa ta' minn xċert minna. Imma ġemma u ċaħz kħat jiftakarum. Kelli l-okkazjoni li taqqa ma Tony Bennett, illi t-fali għajdu li kem jixbħek, jo kem t-ixbħu. Għajt biju il-Kanada, Mike Bonġorno. Bil-rispet kollu li mit. Daw il-Kanada, għajt maħum iċ-ċin radio. Iwa, dana kien iċ-ċin radio, inti ta' fax mort, emmek, fil-fat emre trattu kol tal-mibki ġoni Lombardi li kien il-president. Luċio Dalla u kol. Mamma mia. Iċ-ċin radio u kol. Iċ-ċin radio u kol. Iħalli bazin barretta ta' ċin. Jina fil-verita meta kont emmek ġit Orietta Berti. Fil-fat emre trattu kol. Jek ma nax battu lekx dal-ħodu, xkien hemm daqsxejn ta' ħwida minn ħati għaj. Fejem Morandi u anki Lucio Dalla u Johnny Lombardi fil-nofs, ma nafx jekk kienx jom. Dan kont ippreżentajtu jien fuq il-programm ta' ċin television lill-Morandi. Irridu ngħidu li ċin radio and television ġewwa l-Kanada huwa popolari immens mal-telespettaturi, mal-semmija. Nejn u 30 lingwa differenti. Iva. Rrid ngħid xi ħaġa dwar dan. Għalix dan huwa l-aħħar ritratt il-ħat ma' Semmi Bartolo. Però ta' minn semmi u koll għax peress l-lum 23 ta' april, l-lum il-birthday ta' Ġorġina. Auguri, auguri Ġorġina. Għax l-għedda San Ġorġu. Auguri. Allora t-tislim għam mekk il-Semmi Bartolo, specialment l-ħallina, l-Pola Bela, s-intendi l-ġowis Greku, għanki l-Ġorġina. U dramen s-seċin jismu palissa. Anyway, u morna Ruma l-3 dik li t-najt. U għamnek fl-studio, għat il-program, milux, għat il-program ta' radio. U morna Ruma, u bximot jow għorna xinna nkunu post fej kien se jkun il-Papa. U to get a long story short, fħim minnum xin fetħu l-bibim, kien għafna zazax tal u jġru biex ikunu minn ta' qoddim, jitlaqt nġru koll, nsejt li ma' nġru zazu, għalli għu rridek. Iġifiri kull darba juġani dare, soffri għal-Papa. Ekku, jiswi l-ek ta' ġita, tibda tiftakar. Xit fuq il-qarnita. Għawnek għeddin naraw, ritratti uħor, helu, Xaħġa mill-ex-presidenti. Xaħġa li ftit jafu għalix ma kienx publiċizzata daqshekk dak iż-żmien bħalma jkun publiċizzata llum il-Community Chest Fund. Imma ftit wara l-laħaq l-Eċċellenza tiegħu għalli tiħilġelna Ċensu Tabone kien għajjat li biex inkun parti mill-Komitat tal-Malta Community Chest Fund ma kenniex daqshekk attivitajiet daqskemm kellna daqskemm qed ikunu bħalissa on proset il-presidenti attwali. Ma konna n-organizzaw parties u hekk għat-tfal, eċetera. Eddo, inti l-ewwel band li kellek bdejt ta' 13-il sena minn il-jama The Boys. Kelli naqra iktar minn 13-il sena, bdejt inkanta ta' 13-il sena bħal nhar il-ġimgħa 54 sena ilu, fil-ġimgħa kbira żgħar ta' darba. Kien Easter Monday, kont kantajt f'konkors u mużikieri speċda li kien organizzat minn Johnny Navarro. Ma mbagħad ftit wara kont mort dance tal-grupp The Boys, għawnu għed mill-mentors tijaj, għed mill-personi. U għadna namira ħafna fil-xandir Malti, barra li kien għallim tijaj tal-Malti, u ġan nħobb il-Malti, u għadna nħobbu zallum. Charles Abela Mizzi. Nsemmu l-lum minna unek. Illi tammin nsemmu kol li nartaġi ġimma jkun għet jaqra u Iva. Xi biografija interessanti, bħalissa jaqra ta' Manuel Dimek fuq Radio Malta u kol. Nsemmu l-ek Charles. Għawnu. Laka fil-6 ta' Deċembru. Nsemmu l-Carmen. U kol Carmen, fil-verita naħseb intom hekk iltqajtu meta bdejtu flimkien fix-xena mużikali. Għandu ċansa barra diffusion ukoll. Fl-istudio u lieħor fejn konna saftit smin ilu fid-niżla biex niftehmu fejn kien it-television l-antik, waqt il-Malta Song Festival tal-1966, jien kont inni mħajra li hemm meta rajta l-ewwel darba ħadd grazzja magħha. Però ma rridx taf imma mbagħad dik in-nar ma nafx ġarala. Naħseb Ek stemħet. Għawnek edin naraw li fil-verita Carmen Sherry kienet dak xkembri, Carmen Sherry. Emmek waqt l-engagement, emm il-mama tiegħi fuq inħata xellu kummissiru. Insemmu lax naħli ettarana l-lum. Ettarana l-mami. Fuq inħata l-lemina mill-mama ta' Carmen li ħallitna u kol f'titta snin ilu. Dak waqt l-arosija li kien sar f'teatru
Raħal ġdijt li ħor kintat li ġdijt. Iva, darrit nitkellem ftit dwaru dan ir-ritrat, dan huwa fil-fatt ftit ta' snin ilu fl-2011. 2011. Meda, hawnhekk kien ingħata l-medalja għall-qadi tar-Repubblika, insu. U kienet sorpriża kbira li u ma jgħidulekx min innominak. Pero b'xi mod jew ieħor staqsi minn hawn, staqsi minn hemm. Ħalli għalik inti il-karattru li għandi. Xorta ma sirx naf, taġi. Sirt naf imbagħad għaliex irċevejt email congratulations minn l-Svizzera. Għalli għax jien innominajtek min kien. Kienu Malti taw, ġifieri ħadem ma' kumpanija, Angelo, xkun jom bħalissa. Kakija, Angelo Kakija kien ħadem ma' kumpanija u Malta kienu jiġu spiss meta kellhom it-tfal żgħar fejn kont inkun inkanta minn ħbieb u hekk bqajna nkuntatt. U da fett illu għamil nomination. Sabiħa, ma huwa soddisfazzjoni. Le, soddisfazzjoni kbir. Xaħġu ma sabiħa. Le, għodna l-għura, ħafna s-sinkum. Ma s-sani ftitilu konta t-insemmi mal, xismu, mal sindku tal-Marsa, l-Josephine de Bono. Josephine de Bono, t-istaw taraw, għallu mil-ġurnata ma diġ t-kanta u tas-sew d-nub, għax kienet kantanta verament brava mil-Marsa, edha fuq il-Lemin, l-ewel wahda fuq il-Lemin, ħdeja Stella Valentin, mamata Valerio, li kienu jorganizzaw il-kanzoni doġġi. Mbagħad hemm Carmen Grima ħdejja fuq naħa tal-Lemin li kienet rebħet l-ewwel Miss Malta, jiena kont rebaħt il-kanzoni doġġi dik is-sena u ħdejja Mary oħt Dorin Galja. Li sfortunatament ħallitna żgħira, ommi qed tittawwal minn fuq wara wkoll hemmhekk. U Val Valente li ħallina s-sena l-oħra wkoll sfortunatament. Ekku, inti kellek ħafna soddisfazzjonijiet fil-karriera tiegħek. Però kellek ħafna diżappunti, iva. Fil-verità inti waħda mill-ikbar xewqat li kellek li tirrappreżenta l-pajjiżna fil-Eurovision Song Contest. Naħseb hija xewqata kulħadd. Irbaħt il-festival addirittura f'pajjiżna darba darbtejn, imma sfortunatament qatt ma rnexxilek tmur fuq dak l-istejġ. Ħadd ma jista' jfimha di. Ħadd ma jista' jifhem u kulħadd jistaqsi għaliex u ħadd ma jaf għaliex. Ma meta rajt l-irbaħ darbtejn, kif irbaħ darbtejn ma morx. Sempliċi fil-1974 bħal da żmien 40 sena ilu. Kien sar l-unika darba li sar il-festival fit-Teatru Manuel. Niftakar is-sinjorina Agata Barbara kienet għadha mhix president, konna għadha maħniex Repubblika. Ministru tal-edukazzjoni. Tal-edukazzjoni u preżentat it-trofeji, irbaħt kanzunetta kont skripta jien paċi fid-dinja. Kien kantajta bil-Malti, Renato kanta bl-Ingliż, konna ġejna t-tielet u kol Karmenu jien song ta' reja ġus u għalfred sisant. So posmur, baqa wahda l-autoritajiet id-deċidew ma' mux. Is-sena ta' wara kont kontattijat minn diversi kompozituri u kont san daħħal xie kanzunetta jien u jġu daħħal namela qasħa. La' ma' warna xil-Eurovision Festival li rabaħtu kon ġadar maħtu darbtej. Allora ma naħux sem, u rabaħ Renato u mar, mela fil-76. Nerġa' nidħol, nerġa' dħalt, kantajt is-song ta' reja ġus. U għalfred sisant sing your song country boy bl-Inglis tifkirit ta' natnej bil-Malti. Għaxa kizmir ekkin isir il-festival. Għandaj tom jien bizzewx lingwi, rbaħt, u ġajna ma' morlix. Maddomna 16 sena ma' morlux. U għet u għet jgħajt kollox. Ma' sam, ma' kienem nallu. Pero kellek ħafna soddisfazzjoni, ta' unek ċetna raw għed. Ma' kelli xie 3 snin, 4 snin naħseb. Mux tam għarek, u. Veru, ta'. Ma' kont kwiet ma' ġbin, ommi. Kienet taħsibni mit. Daqs kem kont kwiet. Pero pattejt l-għalik. Ħarġet minn żewġ teħlu. Jekk hemm xi telespettaturi jixtuqu jitkellmu ma' Enzo sa niftaħ il-linja tat-telefon għax nieħu gost illi nisma' ftit anki memorji mingħand it-telespettaturi tagħna ta' forsi anki lil Enzo ir-radju it-televiżjoni. Rajnik tippreżenta programmi fuq it-televiżjoni u kol. Tajt ħafna programmi fuq it-televiżjoni, però onestament minn meta kellna l-esperjenza ta' television tamel jimma nafx kif irna xirab għajta d-dejja, onestament, għax television u għampenja għattif immensament. Specialment. Fil-verita l-biraħ fi xin ċempil t-lek jena. Għasib kienu xie laxċa ta' fil-axija. Jienu ktar nafx. Illa li xina ndub sa' nofsi lejla d-dejja niprepara. U barra bil-ek dal-ħodu u t-kellimna. Fis-seba ta' fil-ħodu. Eħe, l-esperienza li kienna tal-breakfast show. Xkien jismu breakfast? L-ħodu għattajba. L-ħodu għattajba. L-ħodu għattajba kienet esperienza sabiħa, jenib daw minnem. Pero dik il-ħagġa li tkun kull jum fil ħamsa ta' fil-ħodu, t-prepara ruħek, mux bħal radio. Il-radio ġejt biċċa qmiż, biċċa shorts, biċċa għazarbun, mux għax ma nippreparax, ta' xina qum fil ħamsa ta' fil-ħodu biex nipprepara program ta' tliet sigħat nagħmel tliet sigħat preparation. Jekk mhux iżjed. Isma' dak sejħ kollha kollha. Jekk mhux iżjed. Qed iduq, qed iduq. Importanti biex naraw jekk il-qarnita sarit sew. Ma jistax ikun ma sarix tajjeb dan skejt fuq. Allora minn dik inallaw disa' xhur television sirt nibża minnu fis-sens li noqgħod il-bord. Però irrid ngħid ukoll illi appena għamiltlu l-istedina l-Enzo aċċetta mill-ewwel, jiġifieri huwa ta' soddisfazzjon għalija wkoll. Importanti li nfakru telespettaturi tagħna x'qed jiġri u Enzo jaħdem minn ma' ġenbi, jiġifieri aħna nkunu neighbors.
rari nara għax jiena nitlaqgħu jidħol, imma il-ħin tiegħek eżattament biex forsi dawk li ma kinux jafu l-qiegħed magħna jibdew isegwuk. Tagħmel isemm ukoll program bejn il-ħin bħal dawk li forsi qatt ma samgħux huwa interattiv ħafna, telefonati, SMS, eċetera, eċetera, nippruvaw nissodisfaw għat nitkellem fil-plural għax mhux jien biss, imma anke kollegi tiegħi preżentaturi kollha nippruvaw nikkuntentaw l-issemmija li joġobhom biex jemplu. Important fuq ftit il-frekwenza int ukoll. Radio Malta, Radio Malta wieħed, ma jidux Radio Malta wieħed, Radio Malta, ħana jgħidu TVM, batem TVM, Radio Malta 93.7, 93.7, hija ukoll fid-9 kHz fil-medium wave ukoll, jista' jaqbad sentendi anke fuq l-internet fuq il-website tvm.com.mt, però mbagħad hemm ukoll il-frekwenza l-oħra li Radio Malta 2 105.9 hija dan ikun bħalissa. Għadha kif inbidla dil-frekwenza. Ekku, ekku. Imma aħna Vince Sherru għandna fil-ħodu bil-breakfast show, nittama li x'ma tiflaħx għandna x'l-ħodu ma smajtix. Nawguraw la fiqa tal-lajl. Forsi kellha bżonn ġurna tofu. Vincent Sherru għandna bonet fil-ħodu mbagħad ikun għal Lilja Mestre, il-programm tagħha li għaddej bħalissa mbagħad ikun hemm jien minn kwarta bi wieħed wara sa tlieta, warajja kien hemm qari bil-Maltin George Peresso, ma kemm programm interessanti ħafna wkoll ma' Charles Coleiro Quadretti. U mbagħad hemm Gordon Caruana wkoll mill-erba' sal-ħamsa b'mużika ta' kull żmien. U tibqa' għaddejja l-iskeda. Enzo nixtieq nirringrazzjak tali kont ma'na kien ta' pjaċir għalija. Pjaċir ħafna kien għalija li ġejt naturalment parti mill-programm tagħna telespettaturi nfakkarkom illi Enzo naturalment issa appena jispiċċa l-programm tagħna ħajjuħu break jkoll ftit magħna u mbagħad imur jibda anki l-programm tiegħu bejn il-bibiżel.